Tnediet il-Fondazzjoni għall-Iżvilupp fiż-żoni turistiċi, fondazzjoni li se tagħmel ħidma sfiqa fiż-żoni li l-aktar huma frekkwentati mit-turisti. Iċ-Chief Executive tal-Fondazzjoni Joseph De Bono spjega kif biex il-prodott u s-servizz li jingħataw ikunu ta' kwalità għolja, il-Fondazzjoni se tkun qed tikkonċentra fuq elementi speċifiċi li għalkemm żgħar huma l-aktar imfittxija mit-turisti. L-għan tagħha se jkunu mitwejn fuq it-tliet żoni turistiċi waħda tas-South, tan-Nord u tas-Central. U sa barra li nagħmlu il-maintenance u naraw x'ikun hemm bżonn biex insabħu nimmeljoraw, anke hemm proġetti maħsubin anke għal kull żona turistika. B'riżorsa li tlaħħaq il-200,000 euro, il-Fondazzjoni se taħdem b'sinerġija sħiħa mal-Uffiċċju tal-Prim Ministru u diversi ministeri biex titratta problemi f'żoni turistiċi. B'mod awtonomu, il-Fondazzjoni diġà qed taħdem fuq numru ta' proġetti li saħansitra se jinvolvu lil privat u fondi Ewropej. Il-Fondazzjoni tnediet sigħat wara li l-Uffiċċju Nazzjonali għall-Istatistika ippubblika żieda fit-turisti li pajjiżna ra f'Jannar ta' din is-sena. U ma setax jonqos li l-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis jesprimi sodisfazzjon. F'Jannar 2015 irnexxielna naqbżu Jannar tal-2014 li kien diġà sena rekord kif diġà għadna. Biżnija mhux biss fin-numru ta' turisti li ġew Malta fl-iljiel li qagħdu, però wkoll kellna 5 miljun euro dirett fl-ekonomija aktar. Dan jimlina kuraġġ għall-andament tat-turiżmu, però wkoll għax ix-xahar ta' Jannar. Jannar huwa l-iktar xahar diffiċli fit-turiżmu u anke qed jirnexxielna nirreġistraw blajnina ta' kulħadd inkluż is-settur privat xejriet pożittivi. Il-Ministru Edward Zammit Lewis inawgura wkoll uffiċċju għat-turisti f'San Pawl il-Baħar, lokalità kbira fejn il-Kunsill Lokali qed jipprova jagħti l-aħjar servizz kemm lir-residenti kif ukoll lit-turisti li jżuru l-post. Ħidma li kienet apprezzata mis-Segretarju Parlamentari Stefan Buontempo li semma wkoll inizjattivi favur iktar parkeġġ u tisbieħ fil-lokalità.